Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn Welby's Supermarket, minn Iso, Amrita Foot Care and Wellness Center. I still remember going shopping, fetching Nana's list and adding a few goodies for me. The basics and the treats. The stuff for short trips and the road trips. Shopping for just us and shopping for all of us. The list might change, but the tradition remains. Welby's, we are family. Anatol De Bono, jina nafek zaħir, ma bat jisna, we went separate ways, uġ vera. Pero xorta bqajt insegwik. Kont fil-qasam tal-futbol għal żmien twil, għal 20 sena, għamilt 10 snin fil-Premiership, għandek mara, għandek żewġ tfal ħelwin, raġel gustus, raġel intelligenti, niftakrek naram għaref u kol naram għaref. Ftit. Ta' futboller. Little Devil. Ekku. Pero ta' 30 sena ġara xi ħaġa fejn inti kellek tmur għand it-tabib u wara xi testijiet ir-riżultati ma kinux riżultati li kont qed tistenna. Ġara. Bażikament, kif qed so inti kont għadni nilab, so kelli 29, 30 naħseb. U ħassejt li għajnejja xellugija it was blaring. So bażikament isek qiegħed taħt l-ilma meta tkun qed tom, tiftaħ għajnejk u tara kollox imżelleġ u l-istess ħaġa ġali mill-left eye xellugija. Ħsibt xi ħaġa hekk fuq ngħidlek id-dritt ma nkwetatniex mill-ewwel. U bdejt jien kollu nħokka u jisa deqpem xorta u konna ngħid imma hawn xi ħaġa żgur. U l-għada niftakar għattissa jekk nerġa' nkun hekk immur niċċekkja għajnejja. U niftakar qomt qar milli kont il-ġurnata ta' qabel. So qabat mort niċċekkja għajnejja u nara jekk għandi problema min-naħa tal-għajn. Però ma rriżultax li kelli bżonn nuċċali għax l-ewwel ħsieb kien mela jien għandi bżonn nuċċali biex titranġa l-viżta. U xinġakjani, niftakar għalli minn nara xej grafi, ta' ma naħsebx li għandek bżonn nuċċali għalissa, ta' mlux. Pero jek ġematej oħra tiqpa, ek, erġa' ejja u naraw. Infection, mara. Xej. Li ġara kienu mbagħad ma nafx għalfej kif għaddit li minn rasi għad jekk nerġa' nqum hekk l-għada u nqumar għat naqbad immur għand neurologist. Ma nafx kif ġieni. Normalment, laqqas biss tgħaddilek minn moħħok li tassoċja ma' xi ħaġa. Mela neurological, ngħidu x'inhu neurological. Neurological huwa xi ħaġa li għandu x'jaqsam mal-moħħ. Mal-parti tar-ras. Tar-ras. Jiġifieri ġietek dil-idea, mhux l-idea, deħsieb. Iħsieb u għat ħanaqbad immur għand speċjalista tal-neurologu. U niftakar qomt għar, erġajt għar iktar mill-li kont u għat ħanaqbat nagħmel appuntament mill-aktar fis possibbli. U mort niftakar mort għandu u għatlu spiegajtlu x'qed inħoss u ma nħoss u niftakar l-ewwel ħaġa li għalli bil-wifqa. Bil-wifqa għalli għal għajnejk għamel test iftaħ idejk il-qoddim u march on the spot niftakar rojsu l-bira għada. This is what għalija kien ċaħġa faċa. Xejn. Attiv, sportiv, nitrenja, so għalija it was peanuts kif jgħid. So, bat niftakar għalli għal għajnejk u march on the spot. U niftakar
għamilta for 30 seconds, wara 30 seconds għalli ftaħajnik. U xin ftaħtajni għansib ruħi, niftakar. 90 degrees minn kif dejt. Uħsat, iċċaqlat. Minar ma kon naf, so basically. U minn dak il-ħin għalli isma, għalli mur l-isptar issa u namlu MRI. Għan iċċekjaw il-ras, ovvjament. Dak iż-żmien, dak il-ħin. Dak il-ħin ħsat ftit għax l-għallu minn jafxaj sibli, minn tibda taħseb l-ar affarijiet li sta jkollok. Niftakar mort. ċemmilt il-xaħad dak il-ħin? Le, dak il-ħin wahdi. Jina minn dejjem kont independenti fl-affarijiet li nagħmel jien, u għalli qed issuq għatlu jieta, għalli għatlu m'għandix problema bil-vista, għatlu ma ddeqanix xin insu. Għalli alright, għalli mor għamel MRI u mort nagħmel MRI dak il-ħin. Emergency MRI dak il-ħin niftakar u kien sabli ġixtikek. Lesions jgħidulhom. Ġixtikek fil-brainstem. Kell inflammation fil-brainstem, basically. Li dak il-ħin ma għallix għandi u x'mandix. Kull ma għalli huma għandek daw il-lesions frasek. Eżatt. Ovvjament jiena ta' xaħat li ma nifhimx fil-mediċina, din l-għod dejt naħseb mela x'għandek daw kittikek fil-ras. Dejt nippenekja. Imma ma kienx għadu għalli li kont diagnosed bil-multiple sclerosis. U niftakar għalli ħanajdlek, għalli ħanibdow namlu treatment ta' ġimgħa. Namlu nieħdu steroid. Kien jaf li kienet emessu? Le, dak il-ħin, għajmin mux ma kienx jaf. Għajmin. Idea forsi. Probabilment, mux għax ma kienx riti għajli. It was not yet confirmed li kelli MS. Allora ma rridx ikun presumptuż li għajli smandek l-MS, right li so. So, setat ma kienieċ MS. Pero, tani niftakar medicina, steroid for a whole week, for 5 days, u wara 5 days clearjat għajnejja. So, reġa ġit clear. Completely. U jina għatlu clear, għatlu jina għajnejja tajjeb. Għalli alright, għalli paspeċi get on with your life now. U niftakar kelli dik kienet jgħidu la optic neuritis. Issa? Le, dak iż-żmien kienet optic neuritis għax kelli inflammation in my brainstem. Umbat ovvjament jiena mort fuq l-internet, ne-Google, nfittex fuq optic neuritis, one leads to another, u bdejt naħseb li jista' jkun ħajlejdi għall-MS. U jien għandi ħija tabib, semmejt ilhom mill-ewwel għatlu probabbli qed jagħmlu li testijiet għalhekk. Alright, jiġifieri meta klirjat lek u ħadd l-injections reġgħu saqsewk biex tiġi għal-iktar testijiet? Le, mbagħad lest, komplejt bil-ħajja tiegħi, komplejt nilab niftakar l-aħħar sena tiegħi futbol kienet xorta kont ħanirtira jmin qatt ma kelli ħsieb li neqpa nilab sa eta oltre 35, so bajt nilab. Bajt nilab, funny enough kienet one of my positive seasons, u spiċċajt il-pozizjoni tiegħi li kon nilab kienet li ħafna drabi niskurja u spiċċajt kon nilab bajn waħda ħadd ma kien ikun jaf li qed nilab bajn waħda għax li kien jiġri meta jisħon ġismi il-blurredness terġa' toħroġ. Allora kont nalaq għajnejja u għad li nilab. Mela inti ma kontx taf jekk kellek MS. Le. Però għajnejk baqgħet tiġi. Baqgħet iddejjaqni once li ġismi jisħon il-blurredness terġa' tiġi. Le, ma mbagħad kien jikkalma ġismi, kien jifriska u jiġi alright, tiklirja mill-logħ. So it wasn't an alarm for me. Fimt? Umbat niftakar, sena wara, eżatt sena wara, within the same period. Għedin nitkellmu sentejn wara? Le, sena wara l-ewwel episode. Wara l-ewwel episode, eżatt sena fl-istess xahar niftakar, so jisu l-bieraħ. Ħassejt għajnejja timmolla. Ma int ma tendunax jekk tħares lejja. Jgħidula nystagmus, jgħidula. So basically, meta immexxi għajnejja law,
timmolla terġa' lura. Ma tendonax, imma il-feeling tiegħi ikun jisni bniedem fis-sakra. I mean, nħossni sordut, nħossni shaky, and that was another sign. U rġajt mortant il-neurologu tiegħi, especially il-konsulent, rġajna minna il-test MRIs ġodda, u imma għalli-isma d-darba jkolli noħodlok further tests. U noħodlok lumbar puncture. Jħodlok il-liquid mill-spine jibatu barra u jittestjaw jekk għandix MS jew le. U niftakar kien. U ġifieri dak il-punt inti kont taf li qed tuħu testijiet biex tara jekk għandekx MS. Dak il-punt huwa mbagħad. By that time kont taf x'inhi MS. Bdejt naqra fuqha, bdejt naqra l-extremes li huwa żball, toqgħod taqra ħafna tibda timla rasek u sibijiet jiġru bik. Qatt kont smajt biha MS qabel dik il-xogħol. Kont smajt biha ma qatt ma dħalt fiha. Nistgħu nfehmu naqra x'inhi MS. Hija mela le. Forsi għal min qed jisma'na biex mela MS multiple sclerosis. Teffettwa central nervous system, nervituri basically, waħda minnhom. Tista' teffettwalek il-mobility, tista' teffettwalek il-vista, tista' teffettwalek bilanċ, teffettwalek l-attività tiegħek ta' kuljum. Li għandha m'għandix kura liha, so basically kull ma għandha mediċina li tista' tieħu as a control. Tieħu mediċina? It's not mhuwiex mediċina, huma oral pills biex jikkontrolla il-kondizzjoni tiegħi biex ma tipprogressas. Eżatt. It does not progress basically. Tikkontrolla il-kondizzjoni biex ma jkollokx relapse. Daw il-ġiex episodji li semmajna tal-għajnejk huma 2 relapses affecting the vision. Okay, all right. Dawk. Issa jien daw il-pinna li biex ovvjament nipprova ma jkollix relapses. Għax hemm diversi gradi ta' MS differenti. Hemm dik li tissejħa relapse remitting multiple sclerosis li l-fazi li jgħat fija jiena. So basically every now and then occasionally jkollok relapse. Relapse, relapse, jkollok mela relapse. Lura jisek tirrigressa. Mux da as such, relapse jkollok relapse tal-visa. Per eżempju, kelli blurred vision. So that's a relapse affecting working with my MS. Eżatt, umbat tiġi all right, and then after a certain period of time, kif ġirali, wara sena, kelli relapse oħra. So that's another relapse. Issa mbagħad fl-MS ikollhom clinical relapses jgħidulhom li inti ma tħosshomx imma jarhom il-konsulent through the MRIs. Okay. Ovvjament, għalhekk tmur għal check-ups biex tiqpa tkun monitored mill-konsulenti u specialisti. Kull kemm tmur check-up? Darba f'sena nintaqa' mal-konsulenti għaj minn ili for these past 12 years. Jisu żar ħabib tiegħi, fim. So basically, once every year immur għand konsulent nagħmel testijiet tal-dmija every 6 months. Għax ir-raġuni huwa li l-pinnoli li nieħu jiena jkunu xejn iktar qawwijin minn pinnoli normali, allura jkun irid jimmonitorja li il-function, internal function ikunu ser tajib. Kif tidħol għand it-tabib kull sena? Naf li konnet nirrakkontaw l-istorja nerġgħu morrura li kif tidħol għand it-tabib kull sena nidħol? Jiena bniedem 12 years. Kif tidħol għand it-tabib kull sena? Le, jiena tibta bniedem tafni forsi, tafni ftit, imma I'm very relaxed and down to earth, so immur għandu normali jisniżer għand għal-ħabib tiegħek. Nkun qed nitkellem miegħu wkoll u tajjeb li bniedem li jkollu kundizzjonijiet mhux neċessarjament MS, imma li titkellem ma' persuni oħra. U jiena bniedem ma nħobbx nara wiżġo fija, nħobb nesprimi dak li nħoss ma dak li jkun. Ma' ħabib tiegħi, ma' nies li
għandhom l-istess kondizjoni biex naqsmu l-esperjenzi tagħna flimkien biex wieħed jgħin lil ieħor psikoloġikament. Bl-Ingliż jgħidu problem shared is a problem halved. Solved. Ekku, so jiena nemmen li biex li titkellem huwa tajjeb ħafna titkellem li għandek kondizzjoni u nemmen li bl-MS ma tantx kien hawn awareness biżejjed fuqha. Fil-fatt inti kemm kellek żmien imbagħad meta għamilt il-lumbar puncture biex ikunu jafu kemm kellek 31 għax 31 going to 32. U qatt ma kont smajt b'MS. Le. Sa dak il-żmien. Nerġgħu morru lura hemmhekk. Kemm domt imbagħad biex tirċievi r-riżultati? Very few weeks. I mean, but on barra and within 2 weeks irċevit il-riżultat li basically I am diagnosed with MS. Kifex dak il-moment? Le, funny. Li rċivejt li ġej diagnosed il-lami għandi MS. Taf li hija kondizzjoni naħseb by then kont taf li din hija kondizzjoni li mhux ħanfiq minna. Ekku. Black box. It's a black box. Black box, għax ma tafx fejn sejra. Ekku. Strange. Imma biex nkun onest miegħek l-ewwel 5 snin li kelli l-MS naħseb kelli konnejx ħajja aħjar milli konnejx qabel ma kont naf li kelli l-MS. Emozjonalment jew fiżikament? Fiżikament u emozjonalment, to be fair. Ħanajdlek għalfejn għax mbagħad orrejt kont waqaf nilgħab futbol. Raġunijiet li obviously I wanted to concentrate more on my health. Okay, all right. Mhux għalhekk biss, imma xorta kien wasal iż-żmien li nirtira, so ħabat tajjeb. Imma kont nagħmel affarijiet li ma kontx nagħmel meta kont healthy. Jew naf li kont healthy. Per eżempju, kont nagħmel exercises kuljum, kont nagħmel HIIT training li huwa high intensity training. U ma jdejaqni xejn. Kon nagħmel futbol kuljum nilgħab mal-ħbieb 5-a-side. U ma jdejaqni xejn. And you were okay, ġifieri. And I was fine. U kon ngħid. Ja, eżatt. U kon ngħid imma jien għandi xi ħaġa jew le. Do I have something or not? Because my life seems to be better with MS than when I did not have MS. U suppost kont qed titrejna b'dak il-mod, it-tabib qallek mur wejx ħajtek, jew qallek dak iż-żmien li kien għadu mhux fully diagnosed li għandi l-MS, bajt ngħix normali. Daw il-5 snin li qed tgħid. Daw il-5 snin, I mean, bajt nagħmel il-procedure appointments mal-tabib, mal-konsulent, kontat nagħmel l-MRIs darba f'sena, meta jirriżulta l-MRIs jirriżulta li jkolli dawk il-lesions xorta għadin frasi, imma ma jkunux active. Okay. So they are there but not in activity. So mhux qed jikbru jew mhux qed jiżdiedu. U mhux qed jaffettwa. Mhux qed jaffettwali l-ħajja tiegħi. Però after 5 years niftakar l-mara tela. Issa in the meantime, daw il-5 snin, Iltqajt mal-mara, kombinazzjoni. Eżatt, ekku. U inti għatli l-ewwel ħaġa li għattila li għandi l-MS, eżatt, niftakar. Għalfej ħassejt li kellek tajdila mill-ewwel. Ħanajdlek għalfej, għax fuq li rajt ħafna fuq l-MS li jisset il-kas, ovvjament, jista' jiġri li wkoll li after a certain period of time diagnosed with MS, jista' il-kas li bniedem ikollu bżonn walking aids jew ends up using a wheelchair. Li ma nixtieqx inkun burden fuq xi ħadd ieħor jiena, ma nixtieqx nitfa' toqgħol fuq xi ħadd ieħor minħabba fija, so niftakar l ħaġa li għamilt, niftakar meta ntqajt magħha. Imma kont wedin tiddejtja. Ntqajna eżatt. Le mhux għax nixtieq nkun naf kemm domt biex tgħidilha. Le mill-ewwel kont niftakar the first time li ntqajna ħriġna niftakar għattilha mill-ewwel għattilha smajjina hekk u hekk. Forse ma tafx x'inhi MS. Mur fit-tex. Għattela, għamil research tijak ħalli tkun taf. Mela. Għax ma nishtiqx ovvjament li jien norbot qalbi miegħek u inti torbot qalbi miegħek. After a couple of months or whatever. Għana tolli kiku ġit fuq klada u għalka kisma vera toġobni imma
minix lesta. Ma għaskont it-tija tort lanqas. Għalek għattela? Għalek għattela. Veru rididek? Ekna jtina u ekka għattat. U vera rat, ovvjament, Anatol minn barra u minn ġewwa. Eżatt, ek niftakar. Għal-kull kura tas-saqajn irrikorru għand Amrita fejn issibu nies u tamir professjonali għal-bżonn tiegħek. Amrita għal-servizz aħjar. U niftakar 5 years after my first diagnosis. In the meantime, iż-żewwiġtu wkoll, Żewwiġna wkoll, eżatt. Niftakar 5 years during wara li ġej diagnosed, niftakar konta telajem morru ġirja around the block. U morna ġirja u letteralment wara 100 meters, which is peanuts for me, considering mxek. Ekku. Niftakar tela mxet għostin tajjeb, sajja, għetem għosomt għal ħafna. Għal ħafna mmez. U niftakar għattela mill-li pjaċir. Għattela ħan nimxi qoddimek. Iġbid li video. Għax anka biex nimxi, minni xet nħosni komdu daqsek nimxi, jisek meta għet kaxkar saqajk. Fimt? U għattela iġbid li video, ħalli nara. U niftakar rajt il-video, u kont dert, immi għalt li le, ma t-dirx ta' ma jena, ovvijament, jena, u anka important, nerġa niddevja ftit, importanti li ħat ma jkun jaf dak li tħoss, apparti inti għax inti you know your body and you know how you feel and you know how it's going to react. ħat mu ħajajdlek isma għandek hekk u li ħori għandu l-istess imma ma jħossu xek għax il-ġisem huwa differenti. U għalek forsi mux tajjeb li taqra lanqas. Mux tajjeb xej li taqra, tajjeb li tinforma ruħek, imma mux iżejjed għax mux kulħadd jeffet waħdi l-istess. I mean, tista tkellem xaħat tiħor bl-MS u għandu storja kompletament differenti minni, għandu challenges differenti. Jien għandi challenges tijaj. U kol jom nħossom challenges imma. Xinu ma challenges tijak? Palissa l-challenges l-iktar huwa l-mobility. So basically walking is a big challenge for me. Walking. Ma nidejax imma jekk nkun naf li sejjer nimxi għattul nkun bitfali għek noħroġ bil-walking aid, bil-basun, ma nidejax noħroġ il-raġuni li jajjow saqajja u ġili nkun ħan intela jew nkun ħanaqa. So, meta naf li għandi l-basun ħan intela fuq, fimt? So, ma nidejax, I mean, u għek għalek nħobb impalla man nies fuqa biex in-nies ikunu jafu. Għax ħafna minn nies jarawni per eżempju jekk inkaxkar saqajja jew għax nkun għajjejt u jafuni mill-passat li konna l-futbol u ħaġa li tiġihom frasom jgħiduli isma' weġġajt ma tkunx il-fatt ngħidlhom le mhux għax weġġajt imma eżatt. U mela għalhekk jien ma niddejjaq xejn impalla fuqha l-għonet biex iktar ikun hemm awareness fuqha man-nies. In-nies jkunu jafu fuqha u dak li jkun jista' jiftaħ qalbu iktar mal-persuna l-oħra biex dak li jħoss ikun jista' jaqsam magħha. Jiġifieri llum il-ġurnata inti is-suq. Hija mela kollox Tur ix-xogħol. Eżatt. Però isu trejnja. Ma mux daqs qabel, nitrejnja ma mux intensiv, daqs qabel laqas, ġifiri kull ma namel u ma training li fej niprofa ma nazzinx il-muskolu tijaj, għax l-MS fortunatament meta tetazzen telbek, so jiena niprofa ma nelli biex, ekku, tiqpattif, importanti. Xini dik il-xaħġa li ma tistax tamel issa li vera tixtieq li għadek tista' tagħmel. Nimxi għal ħin twil biex nilab ma' tfal, basically. Diki.
Għax laqqas futbol ma tista' tilgħab. Le. Tħossok hekk żvinturat tajt istramil ta' 10 snin fil-Premiership u llum il-ġurnata ma nistax nixxutja ballun. Imma tħossok żvinturat jew somehow jirnexxielek tibdilha in a more positive way for you. Ija, naħseb, thankfully jena bnidem pozitiv, don't get me wrong, minix pozitiv dejjem. Ikun hemm momenti fej naqa negativ, però namela meta nkun waħdi dik il-żmien li nkun negativ. Lanqas mal-mara. Le, ħanitkellem isma bħalissa day challenges, imma nipprova ma nkunx negattiv qudiemhom. Inħobb nipprova nsolvija waħdi jekk jien negativ dak il-ħin, ħan nipprova nagħmel minn kollox biex ndawar għal-pożittiv. L-MS isni għandi a love-hate relationship magħha. Ekken ħis inqossa, tajli imma għalfej. Għax l-MS ħadit li ħafna affarijiet, imma tatni ħafna affarijiet oħra. U inħoss li, per eżempju, ħadit li l-affarijiet ta' mobility fejn nista' niġri, fejn nista' nilab, l-affarijiet li nħobb nagħmel, l-affarijiet li jien kienu l-attributes tiegħi li kienu s-saħħa fis-saqaj ħadithom li, basically. Ħaqqas nixtieq ngħidha ma kważi l-ironija tagħha li inti il-preġu tiegħek kienu saqajk ovvjament bħala futboler u issa saqajk huma il-weakness tiegħek. U x'tagħtek l-MS? Naħseb jiena tatni iktar il-valuri tal-ħajja sirt napprezzhom iktar mill-li qatt qabel. Qabel kont kif għadt inti kont daqsxejn moħħi rieħ, ma nagħti każ xejn, ma nħabbirx rasi. Probabbilment. Però l-MS naħseb tatni is-saħħa biex insaħħaħ il-valuri tiegħi fil-ħajja. Tħoss li l-identità tiegħek inbidlet? Ħafna. Kif? Naħseb. Għax immaġina, per eżempju, jena TV presenter, per eżempju, tajjeb, imma f'daqqa waħda u kulħadd qisu jidentifikak bħala li tkun fuq il-television. U f'daqqa waħda jinbidel kollox. U għax dik tiġi l-identità tiegħek, inti l-identità tiegħek u Anatol De Bono, futboler. Anki inti, ħoss x'inhi r-relazzjoni ma' ġismek issa? Tajt ġismek stradini. Nħoss li my personality is not the same as it was before. It has changed. Imbidlet mhux għax imbidlet għal ħażin, imbidlet għax adattajt, tallimt nadatta għal ħajja ġdida. So jekk tiġi biex tkellimni u tgħidli kif kien ngħidlek jien kelli ġiex ħajjiet, ngħidlek il-ħajja ta' qabel u l-ħajja t'issa. Il-ħajja t'issa jiena qed nadatta għaliha u qed nifoka fuq affarijiet oħra li huma aktar essenzjali għalija u għall-familja tiegħi. It-tfal tgħidilhom? It-tfal għadhom żgħar, imma pereżempju it-tifla għandha 3 u t-tifel għandu 7 ħajkollu 8. Ma ta' 7 ovvjament jifhem hu. Jifhem u jaf u nikkustaħ għax jaf li imbagħti minn saqajja u meta mmorru nimxu jew hekk jiġi jżomm li jdejja. Pereżempju mmorru sinema flimkien. Ħabbat taraċ jiġi jżomm li saqajja, jżomm li jdejja u nitla taraċ għajmin, biex nitla taraċ jgħini. U jgħini. U jgħidli isma, jgħidli għot attentaw, per eżempju, da 7 għatandu. It-tfal jifmu. It-tfal jifmu, ekku. Ma nitħoġ daqsek in-depth fija ġviri, condition mux ħanajdlu. Le, mux hekk, imma il-mba, eżatt. Meta? Jiena nemmen li nies jiena għandet prinċipji tiegħi. U l-prinċipji tiegħi biex nkun pożittiv fuqha huma dawn, huma il-3 pillars li jiena nifollowja ħafna. U to have a positive mindset dejjem insemmija, dejjem. Importanti għax jiena naħseb li tkun pożittiv huwa
nofs il-fejqan jekk mhux iktar minn nofs. Naqbel. F'kwalunkwe ħaġa mhux jiena x'għandi l-kundizzjoni, f'kwalunkwe ħaġa. Tiġġieled ma taqta' qalbek qatt. Ġifieri ma tintelaqx der and then tagħmel mezz li inti qed teżerċizzja u iżżomm attiv. Ma tintelaqx. Iżżomm attiv. U ma tħallix telbek. Telbek hi. U l-aħħar ħaġa importanti ħafna hija adaptability. Tadatta għas-sitwazzjoni li tkun. Daf kwalunkwe ħaġa, m'hemmx għalfejn jiena x'għandi kondizzjoni rrid naddatta l-ħajja ġdida. Le, kieku m'għandix kondizzjoni xorta rrid naddatta għal ċirkostanzi differenti. Kollok żewġ tfal. Mhux hekk, tadatta l-ħajja. Mela jekk qabel kont nagħmel ċertu affarijiet, issa għandi responsabilità tal-familja, rrid naddatta għal dawk ir-responsabilitajiet ġodda. Fimt? Meta tħares lejn il-futur? X'tara? Fejn taħseb ħajkun Anatol? Naf li qed tibni dar. Ekku, palissa ovvjament ħabba ekku biex jgħinuni iktar ngħix ħajja komda, komda eżin kif għadna jiena mbagħad biex netla tara hekk, so irrid naddatta għal sitwazzjoni ġdida. So irrid nagħmel alterations. Ekku, eżattament, biex tagħmel lift ġoddar biex għax ma nafx il-qoddim xajġi, jiena l-lum naf kif jien, imma mhux ħanoqgħod nibki jekk il-qoddim ħanispiċċa ħażin. X'inhi l-iktar ħaġa Anatol li tgħid jiena fil-futur vera ma nixtieqx. Hekk. Ma nixtieqx. ċerta li taħseb fuqhom dawn l-affarijiet. Bil-fors, waħdek l-iktar li tgħidlix hekk ma trix tgħidli, ma jiena ċerta li tgħaddi minnhom u jiena nsaqsik dawn l-affarijiet mhux biex inkun naf tax kurjuża, imma biex ninnormalizza għax xi kultant naħsbu ħafna min ikun fis-sitwazzjoni tiegħek u qisu jaħbi. Naħbu daw l-affarijiet, naħbu, għalfej taħbi, għalfej naħbi li jina ġili nħares fil-mera u najt illum qed nixjieħ. Jiġru daw l-affarijiet. Fimt, ma nidirx tajjeb, para għandu ġieħ min jafx. X'inhi l-iktar ħaġa li inti tajt istra bemmess vera dik l-iktar ħaġa li ma rridx. Efem, diffiċli ngħid għax jiena ħares ħafna fil-preżent, ma mhux ħafna fil-futur għax jista' jagħti il-każ kif qed tgħid inti li nispiċċa diffikultajiet oħra biex nimxi. So li ovvjament li nixtieq bħalissa u anka nitlob l-Alla li neqpa' hekk huwa li is-support li nista' nagħti lill-familja tiegħi nissapportja. Neqpa nkun b'saħħti kif jgħid biex nissapportjaw. So basically, speċjalment it-tfal u l-mara u l-familja kollha, ġifieri mhux jien ma ħobbx nkun burden tan-nies, so l-għajnuna sabiħa. Dik anke fil-bidu għatti. Anke meta kellek 30 u qalulek biex tmur l-MRI, kieku jiena nċempel il-loħti l-om il-missieri, kieku kulħadd konna miegħi u inti. Ekku. Waħdek. Altruist ħafna wkoll. Ħafna. Infatti. Għax jiena tinsaqsik x'inhu l-biża' tiegħek u inti qed tgħid il-biża' tiegħi mhix pereżempju Mel qed nibża li nispiċċa f'wheelchair. Eżatt. Mel il-biża' tiegħi huwa li jiena nixtieq inkun hemm għall-oħrajn, ekku. U dik naħseb huwa waħda minn ma nafx jekk tissejjax difett jew preġu tiegħi, imma mhux difett preġu ħafna drabi anka ma' ħbib tiegħi ġieli kienu jgħidu li di taħseb wisq għall-oħrajn milli taħseb għal rasek, imma dak huwa jien ma sax biddilni minn jiena hekk magħmul. Hekk magħmul u naħseb hekk ħaneqba minn issa għandi 43 so mhux 44. Isek għandi isek 34 tagħandek. Grazzi, ejja. Nixtieq nagħlaq billi forsi nsaqsik naf li meta tkellimna aħna qed nitkellmu fuq l-MS, imma bħal l-MS għaw il-fibromyalgia, għaw il-muscular dystrophy, għaw ħafna l-ALS li inti kont ent il-Bjorn
Ġifiri, għaw ħafna kondizjonijiet, like palissa kulħadd jaf fuq l-ALS minħabba Bjorn, pero kif għadna hemm ħafna kondizzjonijiet li għadna ħafna fidlan bihom u forsi peress li ma tantx huma dak li jkun jafhom, forsi dak li jkun jistħi jgħid li għandu ċertu kondizzjoni. Jiena hekk naħseb li hawn ċertu nies jistħu, mhux jistħu, I think jibżaw joħorġu. ħanajda bl-Ingliż għax bil-Malti provajt tisiba, there is kważi ashamed li jisni ara xi ġrali, naħseb hemm self-pity, hemm shame. Kif tixtieq tgħinhom il dawk in-nies? Anzi, jiena ninkoraġġihom biex lanqas xejn ma jiddejqu jitkellmu fuqha. Jien kelli nies wara 12 years li kon diagnosed, going to 13, jiena naħseb ftit nies saru jafu li għandi MS għax kondert fuq fuq program biex ngħid li għandi dik il-kundizzjoni. Imma qabel ħadd ma kien jaf li għandi dik il-kundizzjoni u kienu jittrattawni normali. Eżatt. Wara li dik deret bdew jittrattawk differenti nies? Ma jorux, imma jiena nħossom, ninduna li jisma per eżempju nara ċaħat li nkun ili ma naraħ. F'daqqa waħda jintaqa' miegħi ma jgħidlix mill-ewwel imma nkun qed naraħ li daqsxejn qed jistenna. Laqqas xejn, anzi jiena niftaħ mill-ewwel, jiena dak li jkun. Eżatt, għalhekk għax jien dak li jkun inkun irid inħossu jkun komdu miegħi. So biex ikun komdu, irrid jarani komdu nitkellem fuq li għandi. Inti Anatol, inti m'intix il-kondizzjoni tiegħek. Jiena Anatol għandi dik il-condition. Għandi dik il-condition, għandi dawk il-challenges, nitkellmu fuqhom dawk il-challenges. Grazzi x-xogħol għax jissapportjawni, grazzi lill-ħabib tiegħi jafu dawk li huma viċin ħafna tiegħi jafu jissapportjawni. Il-familjari tiegħi dejjem mara hands down. Imma jiena nemmen ħafna li jekk ikollok xi ħaġa, don't be ashamed to what you have. Speak out because it makes you feel better. U ngħidlek għalfejn għax inti jekk nagħtu mod għandek l-MS bħali li tħossint mhux l-istess li qed inħoss jien. Allura inti taqsam miegħi dak li qed tħossint u jiena tnaqsam miegħi dak li qed inħoss jien. So we can balance the way and adapt to your way of living to my way of living. U hekk qed naqsmu. Jien kelli nies kontatjawni min għandu MS kontatjawni biex għax ħassu komdu jitkellem ma' xaħat li għandu l-MS imma kienet jaħbi. U ħassu komdu, ġifri hemmhekk ħassejt li għamil daqsxejn ta' ġid, anka farkat daqsxejn ta' ġid. Anke jekk persuna waħda. Ekku, fimt? Ġifiri, jiena nħoss li meta titkellem huwa ġid f'kwalunkwa ħaġa, mhux f'dabis, f'kwalunkwa minn ma jaqbilx miegħi imma jiena hekk magħmul u hekk nagħmel. U jiena naħseb li qed tagħmel ħafna ġid għax dejjem hekk ngħid l-ewwel net meta titkellem inti jiena l-awtentiċità hija xi ħaġa sabiħa f'persuna u jiena nixtieq ngħid li inti għadd li meta sirt taf li kellek l-MS jisu ħarġu ċertu aspetti tal-personalità tiegħek li ma kienux hemm qabel. Jiena nemmen li kienu hemmhekk qabel ma kellhomx l-ispazju biex joħorġu. U meta inti kellek imbagħad l-MS u kellek tagħmel l-adaptations tiegħek f'ħajtek, tajt l-ispazju lin-natural tiegħek li inti raġel vera altruista, li dak il-karattru ta' Anatol. Eżatt. Anatol, grazzi ħafna grazzi lilek li kont fuq kellimtni. Jiena vera ħadd biex nitkellem miegħek. U vera I wish you all the best. Thank you. Lilek, il-familja, il-mara tfal, il-kulħadd. Grazzi. Ġifieri I wish you Kostu pjaċir tiegħek. the best. Thank you.
Jiena nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi, lil Morgan għal-ħwejjeġ, il Jennifer Demek, the makeup artist, lil Garrick Hairstylist bil-prodotti Kotrick, lil Intercomp għall-iPad u lil Luxona Sasset. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jum iġġub lilkom minn Wellbees Supermarket, Minizo, Amrita Foot Care and Wellness Center,